Frank Portelli, wieħed mill-kontestanti għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, qal li l-Partit Nazzjonalista kellu jaħtar kap interim sakemm jinħatar kap ġdid. Skont Frank Portelli, Simon Busuttil ma kellux jibqa' kap. Kieku jiena tlift, kieku jien irriżenjajt mal-ewwel mhux nibqa' hemmhekk. Mhux nibqa' hemmhekk. Ngħidilkom jiena rriżenjajt. Għana jilek kieku jien xamilt. Insib xaħat xi bniedem serju tipo Louis Gallia. Ngħidlu inti qod interim leader. Inti rittu jibqem. Il-Simon Busuttil rittu Il-misa qed jaffeċ. Frank Portelli qal li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel il-Praspar u saħansitra qal li dan jista' jkun riżultat tal-fatt li t-telfa elettorali setet kienet kbira psikoloġikament għal Simon Busuttil. Once li inti caretaker, once li inti annunzjajt l-elezzjoni, mela allura jiena caretaker. Jekk jiena Prim Ministru ta' Malta, jiena jgħidilkom isma' issa s-sera elezzjoni, jien mhux nagħmel xejn emerġenzi nagħmel. Mhux nagħtik ġob, inqasam il-ġob żgħudex. Mela allura jekk jiena qed nippretendi dal-istandard minn għandhom, jien nippretendi l-istess standard minn għandi u minn għand il-partit tiegħi. Portelli rrefera għal mod kif bħalissa fil-Partit Nazzjonalista ma teżistix il-libertà tal-espressjoni. Dan mhux biss fil-konfront tiegħu. Libertà tal-espressjoni ovvjament ma teżistix. Għaxħana. Fil-Partit Nazzjonalista tajtek? Fidal, palissa ma teżistix. Għaliex ma teżistix palissa? Tini ċans nispjegalek. Il-bieraħ waqt li qed ftit qabel ma ċanfru lili, il-min kienu ċanfru? Ħanħorġu mill-politika. ċanfru l-imħallef Mizzi. L-imħallef Mizzi huwa bniedem rettissimu. Fuq kollox, Portelli kellu kritika qawwija l-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista u reġatenna li l-partit mill-ħażin sejjer għall-ar. Issa qegħdin salib it-toroq. Inkomplu nimxu qudiem? Straight għal ġolħajt? Mhux huma sejrin straight għal ġolħajt, aħna sejrin straight għal ġolħajt. Sar survey dil-ġimgħa. Kieku ssir elezzjoni issa, Partit Nazzjonalista jitlef 50,000. 50,000. Għasridu jemnuha, si ġew jagħmluha u forsi l-ġimgħa d-dieħla tiġi pubblikata.